Caritas Malta qed jistiednu l-poplu Malti sabiex min jista' jagħti donazzjoni monetarja b'risq il-poplu ta' Gaza. Ta' kuljum diversi tfal u adulti qed ibatu l-ġuħ u qegħdin f'riskju li jitilfu ħajjithom. Id-donazzjonijiet qed jinġabru minn Caritas Internationalis li qed tagħmel l-arranġamenti kollha neċessarji biex l-għajnuna tiegħek tasal lejn min hu tassew vulnerabbli. Żur caritasmalta.org għal iktar informazzjoni. Grazzi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qed niċċelebraw illum il-festa tal-Arkanġli Mikiel, Gabriel u Rafael. Aħna niċċelebraw din il-festa ta' dawn illi dejjem ifakruna fl-imħabba kbira ta' Alla lina ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħnina. Mulej ħnina. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħnina. Kristu ħnina. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla, flori ta' smawiet u paċi flat l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġeħ, irroddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Inti tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi dnubiet tad-dinja ilqat tal-btana. Inti li qed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Amen. Nitolbu. O Alla inti tqassam bordni tal-għaġeb il-ħidmiet tal-anġli u tal-bnedmin, feħnina tiegħek għatina li ħajjitna f'din l-art tkun imħarsa mill-anġli li fis-sema dejjem quddiemek jaqduk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi. Imbagħad għamet gwerra fis-sema. Mikiel u l-anġli tiegħu jitqabdu mad-dragun u d-dragun u l-anġli tiegħu tqabdu. Iżda ma kellhomx ħila jgħelbu u ma kienx hemm iżjed post għalihom fis-sema. U kien imwaddab id-dragun il-kbir, is-serp tal-Edem, li hu msejjaħ id-demonju u x-xitan. Il-qarriq tad-dinja kollha kien imwaddab għal fuq l-art u miegħu kienu mwaddba l-anġli tiegħu. U smajt leħen qawwi fis-sema jgħid: issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna ta' Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu għax twaddab il-barra dak li jixlu l-ħutna, li lejl u nar jixlihom quddiem Alla tagħna u huma ħarġu rebbieħa fuqu permezz tad-demm tal-ħaruf u bis-saħħa tal-kelma li xedu
u mal-ożewx ħajjithom minkejja saħansitra l-mewt. Għalhekk ifirħu Smewwiet u intom li tamru fihom il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali. Qudiem l-anġli niżik ħajr mulej. Qudiem l-anġli niżik ħajr mulej. Rodlok ħajr mulej b'qalbi kollha għaliex int kliem fommi. Qudiem l-Allat irrid nannilek b'wiċċi fl-ard ninxteħed qudiem is-santwarju tiegħek flimkien qudiem l-anġli niżik ħajr mulej. Inrodlok ħajra tieba u l-fedeltà tiegħek għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek, int weġibtni, kattarli l-qawwa f'ruħi flimkien qudiem l-anġli niżik ħajr mulej. Inrodlok ħajr mulej is-slaten kollha tal-art għaliex semgħu il-kliem ta' fommok u jannu l-imġiba tal-mulej għax kbir u sebħ il-mulej flimkien qudiem l-anġli niżik ħajr mulej. Birku l-mulej eżerċti tiegħu kollha, għaddejja tiegħu li tagħmlu r-rieda tiegħu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien meta ġesura lil Natanjel risaq leh qala leh ara dan tassew wieħed minn Iżrael li jixraqlu dan l-isem ma hemm ebda għerq fih. Natanjel staqsih kif sirt tafni u Ġesu wieġbu rajtek taħt is-siġra tat-tin qabel ma żejjaħlek Filippu. Rabbi għallu Natanjel, int li ben ta' Alla, int is-Sultan ta' Iżrael. Ġesu wieġbu qiegħed temmen għax għedtlek li rajtek taħt is-siġra tat-tin, għad tara ħwejjeġ akbar minn dawn. U żied jgħidlu tassew ngħidilkom għad taraw is-sema miftuħ u l-anġli ta' Alla tilejn u niżlin fuq bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Hija festa sabiħa li nagħmlu llum li 3 arkanġli Mikiel, Gabriel u Rafael. Dawn huma 3 arkanġli li jsemmew fl-Iskrittura f'mumenti differenti u li meta niftakru fihom u meta nagħtu qima lilhom qegħdin fil-fatt huma jwassluna biex inħarsu lejn Alla u nagħtu qima lilu bħalma jagħmlu huma bħalma tlabna anke fis-Salm. Fil-fatt juruna il-providenza kbira ta' Alla. Jekk aħna nħarsu lejn dawn it-3 wieħed naraw li kull wieħed jagħtina messaġġ importanti li jdawwar ħarsitna lejn Alla. L-ewwel nett, Mikiel, l-isem ifisser min hu bħal Alla. Din l-istqarrija importanti li nsibu li għamel Mikiel li fuqu rajna wkoll fl-ewwel qari llum u li hemmhekk għandna propju il-Mikiel li hu dak li jipproteġina mill-ħażen. Il-fatt anki meta tara s-satwa ta' San Mikiel taraħ taħtu hemm ix-xitan u qed jirbaħ lix-xitan. U allura Mikiel ifakkarna fil-protezzjoni li Alla jipproteġina
Alla jħossibna u jħarisna mill-ħasen. U jfakkarna kemm importanti li aħna f'ħajjitna nodu attenti mix-xitan u speċjalment fejn l-aktar jaħdem ix-xitan, il-qerq, mill-qerq tax-xitan. Għaliex minn hemm għandna bżonn inkunu imħarsa ħafna. Il-qerq tax-xitan huwa mifrux. Jista' jkun li qarraq bina xi ġanna naħsbu li hu tajjeb dak li hu ħażin. Jew inkella għaliex ma jġannix nirrispettaw l-oħrajn. Fi kliemna, fil-mod kif inġibu ruħna. Kultant jiġri dan illi anki mill-kliem stess li ngħidu inkunu iktar qegħdin nixbħu lil ta' taħt Sammi Kien milli li Sammi Kiel. Iktar li x-xitan u x'jagħmelu milli Sammi Kiel li jipproteġina mill-qerq. Speċjalment meta jkunu kliem ta' tajjir, ta' insulti li insibuhom kultant anki fl-istess ċelebrazzjonijiet tal-festi tagħna kultant. Iktar nkunu qed nixbħu il ta' taħt Sammi Kiel. U għalhekk it-talba li nagħmlu l-ewwel waħda hija biex Sammi Kiel jipproteġina mill-ħażen u speċjalment mill-qerq tax-xitan. Jekk inħarsu lejn Gabriel l-isem ifisser il-qawwa ta' Alla. U l-qawwa ta' Alla li turi ruħha propju fil-messaġġ li jwassal tal-aħbar it-tajba. Għax Gabriel huwa l-messaġġier tal-aħbar it-tajba. Narawh meta jidher lil Zakkarija u jħabbarlu li se jitwieled Ġwanni l-Battista u speċjalment fit-tħabbira tal-mulej meta jidher lil Marija u hemmhekk iħabbrilha l-inkarnazzjoni li l-iben ta' Alla isir bniedem fostna. U għalhekk San Gabriel huwa dak li iwassal l-aħbar it-tajba. Wassal l-isbaħ aħbar lil Marija. U meta nħarsu lejh ngħidu Alla huwa dak li lilna jagħtina l-isbaħ u l-aħjar fil-kelma tiegħu. Minna li jitlob huwa li konna dik il-dispożizzjoni ta' Marija li qalet l-Anġlu Gabriel ara jiena l-qaddejja tal-mulej isir minni skont kelmtek. U jekk inħarsu lejn it-tielet Arkanġlu Rafael, naraw li dan huwa l-arkanġlu marbut mal-fejqan u mal-akkumpanjament. Infatti insibuh fil-ktieb ta' Tobit, jakkumpanja lil Tobija fil-mixja tiegħu qalb diffikultajiet u jwassal anki għal-fejqan għaliex Tobit kien ama għal-fejqan tiegħu. Huwa dak illi waslinna il-messaġġ Alla ifejjaqna. Ifejjaqna kultant fiżikament ukoll, imma speċjalment minn ġewwa spiritwalment, emozjonalment, aħna għandna bżonn ħafna dak il-fejqan minn ġewwa li jgħinna biex inkunu fil-paċi, ngħixu fil-ferħ, li nħossu tassew f'ħajjitna li aħna maħbuba u nħobbu dak il-fejqan minn ġewwa li tant għandna bżonn fil-ħajja tagħna. U għalhekk meta aħna nagħmlu din il-festa li tliet arkanġli qegħdin nigglorifikaw il-Alla, qegħdin infaħruh, nirringrazzjawh tal-providenza tiegħu. U llum nitolbuh mod speċjali wkoll biex dawn l-arkanġli iħarsuna u biex jgħinuna ħalli aħna fil-ħajja tagħna mbagħad mal-oħrajn inkunu nixbħuhom. Ġifieri bħal Mikiel ngħinu fil-protezzjoni mill-qerq u mill-ħażen, bħal Gabriel inkunu dawk li nwasslu l-oħrajn l-aħbar it-tajba u bħal Rafael inkunu dak li noffru kliem ta' faraġġ, ta' fejqan, ta' għajnuna
għal daw kollha li huma fil-bżonn. F'din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa jew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla kumulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli twassal l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Aħna u nagħmlu llum il-festa lill-Arkanġli imqazza Mikiel, Gabriel u Rafael ejna mulej biex aħna nifhmu kemm f'ħajjitna intoffrilna il-protezzjoni l-għajnuna il-fejqan li għandna bżonn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-murda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li għadin għall-kura barra minn Malta u dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi f'tant pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied. U nitolbu ma' speċjali anki għal dawk li huma vittmi tal-aggressjoni, tal-mibeda, tal-vjolenza, tad-disprezz li l-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà hemm ħajja umana sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem speċjalment dawn l-aħħar jiem mulej il-qaħħom fi ħdanek għati l-faraġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal bi għatamulek illum u żommna dejjem f'imħabtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fiċ-ċokontana nitolbuk mulej biex l-anġli jwasslu quddiem il-kobor tiegħek is-sagrifiċċju ta' tifħir li sejrin nofrulek intilqgħu bis-sliem u għamel li jkun ta' fejda s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr u qatt ma nieqfu nxandru t-tifħil li ngħatalek fl-anġli u l-arkanġli tiegħek għax il-ġieħ li intratt lil dawn il-ħlejja li bihom int titaxxaq u ġieħ mogħti lilek għall-kobor is-seb tiegħek. U jekk huma jixieqlhom daqshekk ġieħ, bekk naraw kemm tassew inti kbir u kemm għandna nażlu lilek fuq kollox bi Kristu Sidna. Amen. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli waqt li aħna b'wiċċna fl-art nissieħbu magħhom u bleħenwiet intennu t-tifħir tiegħek u nfaħruk, inberkuk u nxandru l-kobor tiegħek. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti,
Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fl-għoli tas-smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Ożanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal-id-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxeret għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnobiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U mitxo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof Tana Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. U la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn drubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatiha s-sliem u l-għaqda li intrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja
ħenna lina, ħaruf talla li tneħħidnu bitta d-dinja, għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistaħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Bl-umilta kollha nitolbuk mulej biex dejjem tqawwina u ssaħħaħna b'dan il-ħobs tas-sema li tmajdna. Ħalli bih nintlew bil-ħila u nimxu l-qudiem fi triq tas-salvazzjoni taħt il-ħarsien bleda tal-anġli tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. L-isfijiet ta' Malta Għawdex fl-imkien ma' Caritas Malta qed jistiednu l-poplu Malti sabiex min jista' jagħti donazzjoni monetarja b'risq il-poplu ta' Gaza. Ta' kuljum, diversi tfal u adulti qed ibatu l-ġuħ u qegħdin f'riskju li jitilfu ħajjithom. Id-donazzjonijiet qed jinġabru minn Caritas Internationalis li qed tagħmel l-arranġamenti kollha neċessarji biex l-għajnuna tiegħek tasal lejn min hu tassew vulnerabbli. Żur caritasmalta.org għal iktar informazzjoni. Grazzi.
Offru dan ir-Rożarju llum għal morda kollha, kemm dawk li qegħdin Malta kif ukoll barra minn Malta, anki rikoverati, posti differenti, u għal dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talbtana ejna waqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna għalik jismat talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-weħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba lil Sittna Marija li kellha tkun omm Alla. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-menuħati għalina iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna għalik jismat talbtana dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-weħ kollha u dawk li iktar ħeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-menuħati għalina iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-imbin
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarista minna tal-infern u ġenera wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sina Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlehem. Mis-sina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiri satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-intijomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe ppreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missiena inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiedi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubietna bħalma nafru l-menuħati għalina iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek berkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek berkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek berkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek berkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek berkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek berkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek berkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek berkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek berkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek berkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-intijomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħammis misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-Tempju jiddisputa mad-dutturi. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiedi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubietna bħalma nafru il-menuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijak biberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijak biberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijak biberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijak biberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turuframent lil Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiedi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma nafru l-menuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal-btana. Kristu l-qattal-btana. Missier Eternalla. Ħen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħen għalina. Spiritu qaddis Alla. Ħen għalina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Mill-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta.
اطلب علينا شابة كلك حنينة، اطلب علينا شابة دي مربوطة مع الله، اطلب علينا مرة قدسية، اطلب علينا ترونتا الإرف، اطلب علينا بدوة الفرحتانة، اطلب علينا أمارة الإسبيرتو سانتو، اطلب علينا أمارة كل جراتسيا، اطلب علينا أمارة كل تيبة، اطلب علينا وردة ميستيكا، اطلب علينا تورتا دافيد، اطلب علينا تورتا لافوريو، اطلب علينا دارتا الداب، اطلب علينا أركة الربطة الجديدة، اطلب علينا بيبتا السما، اطلب علينا كيوبة في الأودو، اطلب علينا صحة المردة، اطلب علينا كنت المدنبين، اطلب علينا فرشت الميغرانتي، اطلب علينا فرشت المنكتين، اطلب علينا عينونة الإنسارة، اطلب علينا سلطنة الأنجلي، اطلب علينا سلطنة الباترياركي، اطلب علينا سلطنة البروفيتي، اطلب علينا سلطنة الأبوستلي، اطلب علينا سلطنة المرتري، اطلب علينا سلطنة الكونفسوري، اطلب علينا سلطنة الفيرجني، اطلب علينا سلطنة القديسين كلها، اطلب علينا سلطنة منسلة من الأول تبع، اطلب علينا سلطنة متلا السما، اطلب علينا سلطنة الروزاريو مقدس، اطلب علينا سلطنة الفاميليا، اطلب علينا سلطنة الباجي، اطلب علينا حروفتان لنتنهي ذنوبية الدنيا، اغفرنا نطلبوك مولاي حروفتان لنتنهي ذنوبية الدنيا، اسمعنا نطلبوك مولاي حروفتان لنتنهي ذنوبية الدنيا، هنا لينا اطلب علينا قديسو مالا، مش يكون يسحق لنا داك اللي ودنا كريستو قاتلنا قدياتيك موليالنا نطلبوك لنجودو دايم الصحة في الروح والجسم وبالانترcessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija di Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju irrażżinu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlawa fost tajja tas-sema itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe slim għalik ħarris tal-feddej u għarrus tal-Verġni Marija li Alla f'dalek il-libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, اطلب علينا San Sebastian Martri, اطلب علينا Santo Rocco, اطلب علينا San Paolo Missirna, اطلب علينا San Publio, اطلب علينا San George Preca, اطلب علينا Beato Nazio Falzon, اطلب علينا Beata Adeodata Pisani, اطلب علينا Arcangeli Michel, Gabriele u Rafael, اطلبوا الله علينا intom qaddisin protetturi tagħna. اطلبوا الله علينا. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li reħħitilna l-fidwa tiegħek inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlugdu jissaħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Paruskastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.